E kif matul tmiem il-ġimgħa saret il-Konvenzjoni Ġenerali organizzata mill-Partit Nazzjonalista, Idea Ambjent, kienu ħafna reazzjonijiet dwar x'ħareġ minn din il-konvenzjoni. L-iskop tal-Konvenzjoni Ġenerali kien li l-Partit Nazzjonalista jiddiskuti l-qasam tal-ambjent f'pajjiżna bis-sem tal-pubbliku ġenerali biex imbagħad dawk il-ħsibijiet jitfasslu fil-politika tal-partit sabiex ikun f'pożizzjoni aħjar li joffri tama ġdida l-kwalità ta' ħajja aħjar. Net News ha reazzjoni ta' Alfred Baldacchino. Jien involut fl-ambjent mis-sebgħinijiet u kien hemm ħafna espressjonijiet u kritika fuq l-ambjent illi sfortunatament matul is-snin dejjem waqgħu fuq udnej torox illi llum ikollok partit illi jagħmel konvenzjoni biex jisma' biss, jiġifieri ma kienx hemm l-impatt l-involviment politiku, illi jisma' biss hija diġà pass il quddiem. Alfred Baldacchino qal li hu importanti li l-poplu jkollu opportunitajiet fejn ikun jista' jsemma leħnu għaliex wara kollox il-politika qiegħda hemm għan-nies. Illi dana huwa wkoll importanti daqskemm hija l-ekonomija u daqskemm hija kwalunkwe ħaġa oħra u għandu jingħata din l-importanza. Allura din kienet opportunità biex dawk li ilhom jitkellmu, dawk li xtaqgħu jitkellmu, dawk il-ġodda li rridu jagħtu l-kontribut tagħhom u jinstemaw, kienet opportunità fejn kif wieħed jista' jara mill-kummenti li kien hemm ħafna li ħadu dan l-opportunità. Ħadna wkoll ir-reazzjoni tal-professur Elix Torpiano li hu d-dekan tal-Fakultà tal-Built Environment fil dan l-Università ta' Malta. Naħseb li hemm xi żewġ messaġġi l-ewwel ħaġa li l-ambjent huwa importanti ħafna li nibdew kif tajt il-leġislaturi l-politiċi jibdew ħarsu lejn l-ambjent b'mod differenti. Naħseb jiena pereżempju l-argument illi nisimgħu ħafna illi nissagrifikaw l-ambjent għax irridu nagħmlu l-investiment inkella l-ekonomija tmur lura. Naħseb m'għadux ireġi, u n-nies jafu li m'għadux ireġi għaliex m'hemm xejn illi ifisser li jekk inti tagħmel investiment m'għandux da jisaħħaħ l-ekonomija. Il-professur Elix Torpiano spjega għalfejn għażel li attendi għal din il-konvenzjoni. Il-professjoni tiegħi u anki l-karriera kollha tiegħi jiġifieri tikkonċerna jiena dekan tal-Fakultà tal-Ambjent Mibni u xi snin ilu bdilt l-isem tal-fakultà minn arkitettura u inġinierja ċivili propja għall-ambjent mibni. Ħaġa biex ma nkunx nkoprix kollox l-ambjent diffiċli biex titaqsmu bejn mibni u mhux il-mibni speċjalment Malta. Però biex nuri illi mhumiex l-arkitettura as-saġġ jew l-inġinierija as-saġġ individwalment li jistgħu isolvunna l-problemi reali tal-ambjent li ngħixu fih Malta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil, waqt il-Konvenzjoni Ġenerali li laħqet il-qofol tagħha il-ħadd filgħodu, appella sabiex f'pajjiżna il-politiċi jibdew jieħdu l-qasam tal-ambjent bis-serjetà għaliex meta verament jibda jsir hekk, il-poplu jibda jgħix ħajja aħjar.